Il-bniedem minn dejjem iħoss mal-ħitan. L-annimali mħażżin fl-għerien ta' Altamira fi żmien il-preistorja. L-affreski reliġjużi fil-knejjes u l-kappelli. Il-graffiti ta' xwieni li s-sajjieda kienu jagħmlu meta jeħilsu minn xi qawċ fuq il-baħar. Peter Loves Jane imnaqxa fuq iswar, ħalli hemm fuq iswar tibqa' il-marka dejjema tal-imħabba tagħhom. Il-graffiti kbar u kuluriti mid-dinja tal-hip hop. Il-bniedem jaqbad il-ħitan u jagħmilhom it-tila tiegħu. James, x'inhi t-tila tiegħek? Jiena nuża l-ambjent fejn qatta l-ġranet tiegħi ta' kuljum. Ġifieri nipprova nagħti ħajja l-ambjent fejn qatta l-ġranet tiegħi. Prattikament imma huwa l-ambjent li nqattaw fih kulħadd Eżatt. u li ngħixu fih. Eżatt, huwa l-ambjent ta' barra. Għalfejn il-graffiti, ma x'użu għandu? Jiena toġobni ġifieri l-arti, mhux il-graffiti biss, toġobni l-arti kollha, ma graffiti li għandha il-graffiti u murals u murales u affarijiet li jisabu fuq barra. Insibhom ta' interess kbir għalija u anki għan-nies għaliex jisu li nagħmel jien li jagħmlu l-artisti li jagħmlu dat tip ta' arti u li noħorġu l-arti barra mill-mużewijiet u noħorġu fit-toroq, ġifieri l-ambjent ta' kuljum isir jisu mużew fih innifsu. Temmen ukoll li jista' jkollu jew għall-inqas ħafna drabi milli nara jien, ħafna drabi jkollu messaġġi wkoll. Iva, jiena personalment bħala arti nagħti iktar qima lej graffiti u murals jagħtu xi tip ta' messaġġ. Ġifieri ma hemm ħafna arti, hemm ħafna murals li huma biss estetikament sbieħ. Jekk hemm messaġġ iktar interattività biex tagħmel mal-murals stess. Jispiraw ħafna nies ukoll. Ukoll jispiraw in-nies. L-ispirazzjoni tiegħek imma meta inti tipprova tpinġi, x'inhija hija estetika, hija xi ħaġa li tkun għaddejja jien naf soċjalment għax tkun trid tagħti messaġġ? Huwa mix, ġifieri għax hemm biċċi ta' xogħol fejn li għamilti huma iktar fokati fuq l-estetika u imma s-sotu anki meta nagħmel xogħol li ħafna minnha hija estetika iktar ammontu estetiku, xorta nipprova nitfa' simbolizmu ġo fih. Jekk nibqa' fuq suġġett subtle, xorta nipprova anki pereżempju għamilt murals fil-ħawi li kienu kellhom problemi soċjali, mhux hemm Malta ngħid barra Malta. Allura kelli noqgħod attent x'suġġetti nuża, imma xorta provajt nagħmel ndaħħal simbolizmu biex ikun iktar interattiv soċjal mural. Il-perċezzjoni ta' x'jista' jkun artistiku f'dak li għandu x'jaqsam graffiti huwa suġġettiv ħafna u m'għandix dubju li joħloq ukoll ħafna kritika mill-pubbliku. Iva. Ma għax graffiti hemm ħafna tipi ta' graffiti, ġifieri hemm graffiti u saċ l-istorja ta' graffiti ġifieri bdiet minn messaġġi, ma għandek żebgħa u tista' tuża b'ħafna modi, ġifieri tista' titfaħħam għal ħajl bla-doċċ, imma tista' wkoll tagħmel xi ħaġa iktar intelligenti biex. Il-proġett li jmiss? Il-proġett li jmiss huwa proġett fil-Netherlands u qed niddiskutuh bħalissa u ħajkun height ta' xi 200 meters by 200 meters wisa by 25 meters u ħajkun kollaborazzjoni bejn grupp ta' artisti u jiena nkun wieħed minnhom. U m'għandix dubju li forsi wkoll bħalma kien ġara
fil-kaverni antiki ta' eluf ta' snin ilu meta bdew iħazzu mal-ħetan ukoll, forsi dan il-proġett min jaf, eluf ta' snin oħra għas jaraw. Nimxu? Il-graffiti mhumiex xi ħaġa moderna. Il-graffiti imma ilhom magħna mijiet eluf ta' snin. L-ewwel graffiti li għandna f'pajjiżna jiġu minn żmien il-preistorja. Nafu li jista' jkun li huma ta' żmien il-bronż iżda qegħdin f'sit preistoriku ġewwa Ħaltarxien. Huma graffiti ta' xhur tal-baħar li ma nafux x'inhu huma eżatt imma żgur huma xhur tal-baħar li xi ħadd eluf ta' snin ilu naqqashom ma' din il-blata li hemm ġot-tempju ta' Ħaltarxien. L-iktar imma perjodu li għandna graffiti minnu huwa l-perjodu ta' żmien kavallieri. Qegħdin nitkellmu fi żmien 1530 sa s-seklu 18. Għandna mijiet u mijiet nista' ngħid li eluf ta' graffiti. Graffiti huma suġġett interessanti, huma l-ħna tal-passat li qatt ma kitbu xejn. Imma allura naqxu l-memorja tagħhom fil-ġebla Maltija. Waħda mill-iktar mistoqsijiet diffiċli li għandna dwar dawn il-graffiti hu kif kienu jsiru. Biex kienu qegħdin jitnaqxu. Nafu li hemm ċans kbir li l-graffiti tal-preistorja kienu qegħdin isiru b'xi biċċa żnieta jew inkella b'xi għadam tal-annimali. Jekk tibqa' dej fi żmien dan is-sistema seta' tibqa' tintuża. Imma mbagħad daħal sintendi l-ħadid, jiena dejjem nimmaġina l xi baħri Malti b'xi biċċa musmar imsaddat qed jipprova inaqqax xi xini li hu qed jara fil-bot b'dan il-musmar imsaddat. Nafu ċar hemm każ ċar meta nitkellmu dwar graffiti kif huma mnaqxin, ġo l-ħabs ta' Għawdex fejn huwa mimli bi graffiti huwa sit ta' Heritage Malta fejn l-isbaħ oġġett li hemm f'dan is-sit huwa l-ammont kbir ta' graffiti li hemm. U dawn il-graffiti żgur kienu qegħdin isiru b'xi biċċa ħadida li dawn qed isibu fil-ħabs tagħhom jew inkella forsi b'xi ġebla oħra u dawn qed inaqqxu l-memorji tagħhom fuq dawn il-ħitan. Waħda mill-iktar problemi li għandna huma li daw m'għandna l-ebda dokumenti li jgħidulna għaliex saru, kif qed isiru u fejn saru dawn, meta saru. Aħna bħala storiċi u bħala kuraturi tal-mużewijiet aħna nieħdu gost nfittxu d-dokumenti biex ikollna l-provi tal-istorja tal-passat tagħna. Graffiti m'għandna xejn dokumenti, ftit li xejn. Allura aħna rridu nfittxu fil-ħitan. Letteralment inti tibda tara u tifhem l-ambjent ta' fejn saru dawn il-graffiti. Ammont kbir tagħhom kif qed issibhom ġo ħabsijiet jew inkella ma' knejjes. U aħna inħobbu nimmaġinaw li dawn huma l-ex voto tal-fqir. X'inhu ex voto? Dan aħna nafu li dejjem kien hemm xi weda lejn dik ix-xi ħaġa ikbar mill-bniedem li aħna nitolbu għaliha. U dawn sintendi kienu jitolbu il-Kristjani kienu jitolbu lill-Alla kif ukoll il-Musulmani qegħdin jitolbu lill-istess Alla. U hija xi ħaġa interessanti li hemm evidenza kbira li għandna graffiti Musulmani fuq il-knejjes Maltin. U din hija xi ħaġa sabiħa u xi ħaġa interessanti li aħna turi wkoll kif iż-żewġ reliġjonijiet kellhom qima lejn l-istess postijiet sagri taż-żewġ reliġjonijiet. Din insibuha madwar il-Mediterran kollu mhux Malta biss. Eżempju ċar f'Lampedusa fejn kien hemm bl-Ingliż jgħidula shrine li t-tnejn kemm Musulmani u kemm Kristjani kienu isuha bħala post sagru u l-graffiti li għandna aħna Malta nistgħu nqisuhom hekk, nistgħu nqisuhom messaġġ talba jew talba ta' ringrazzjament lill-Alla li dan għadu kif ħelishom forsi minn xi għarqa, minn xi battalja. U issibhom imnaqxin madwar il-knejjes kollha. U tgħid li imma x'evidenza hemm għal din. Għax kieku daw kienu vandaliżmu ta' graffiti li xi ħadd iddeċida jnaqqax graffiti mal-kappella,
inti taħseb li l-prokuratur ta' dik il-kappella jew il-kappellan ta' dik il-parroċċa kien ħajħalli in-nies inaqxu fuq il-ġebel. U wkoll hemm każ ċar ġewwa Ħattart fejn hemm graffiti ġewwa il-kappella. Ġifieri dan jista' huwa interessanti li jidher li hemm assis jidher f'dan il-graffit huwa graffit ta' galera li lesta għall-battalja u hemm il-qassis bis-salib f'idejh qed jinċita lis-soldati biex jiġġieldu qabel il-battalja. Allura jiena nimmaġina dan kieku l-kappellan kien ħajħalli lil dan il-baħri inaqqas xi ħaġa bħal di f'post sagru tant li hija l-Knisja u aħna nafu kemm il-Knejjes Maltin mis-sirijietna u għadna sal-lum kellhom rispett kbir lejhom. Allura nixtieq nemmen ejja ngħidu hekk u bl-evidenza li għandna li dawn kienu tip ta' messaġġ ta' ringrazzjament lill-Alla li huma kienu sintendi jemmnu fih. Il-Mużew Marittimu ilu miftuħ mill-bidu ta' snin 90 u ta' qabli il-kuraturi ta' qabli kif ukoll Giuseppe Muscat li kien wieħed mill-ikbar storiċi marittimi li għandna f'Malta ħadmu ħafna fuq il-graffiti. Il-graffiti minn dejjem għal grazzja tagħha kienu parti minn dan il-messaġġ li jrid iwassal il-mużew tagħna. Bl-għajnuna tal-Università ukoll ta' Malta ir-riċerka komplet tiżdied, komplejna niddokumentawhom u ħafna studenti hemm numru mhux kbir imma numru żgħar ta' studenti li ħadmu fuq dawn il-graffiti. U bil-mod qed nikkreaw mappa ta' Malta fejn jinstabu dawn il-graffiti għax għall-inqas nistgħu niddokumentawhom. Huwa importanti li niddokumentawhom għax ħabba x-xita, ħabba iż-żmien. Daw il-ġebla tagħna hija radba biżżejjed biex tagħmel il-graffiti, imma radba biżżejjed biex dawn il-graffiti jisparixxew għal dejjem. Allura bħala dmir tal-mużew u li isma' rridu daw insalvawhom. Għall-inqas inħallu memorja tagħhom inżommu naraw fejn kienu, kif kienu naqxin, x'tip ta' immaġini qegħdin juru. U dan is-suġġett bdejna b'xi ħaġa żgħira u f'daqqa waħda għandna xi ħaġa li kważi ma ħadd tispiċċa qatt. Hija tajjeb li ma ħadd tispiċċa qatt għax ħanibqgħu nitgħallmu, imma l-iktar ħaġa importanti hi li nżidu l-awareness ta' din il-biċċa tax-xogħol. Għamilna esibizzjoni madwar sentej ilu, ġibna wkoll għajnuna minn esperti minn barra li ġew jgħinuna biex aħna wkoll nitfgħu fil-kuntest tagħhom. Għax hija importanti ħafna li kwalunkwe suġġett li nitkellmu fuqu f'Malta rridu nitfgħu fil-kuntest tiegħu tal-Mediterran u iktar tad-dinja, ma l-iktar importanti huwa tal-Mediterran. U dawn il-graffiti issa fil-kuntest tagħhom ta' Mediterran jibdew jiftehmu ħafna ħjar. Tallimna li forsi l-graffiti li għandna ħaltar x'inhu ma l-eqdem li hawn fil-Mediterran. Imma tallimna wkoll il-graffiti tax-xwieni li għandna mhuma xejn li affarijiet li ssibhom madwar il-Mediterran kollu. Lid ta' Fatima li hija il-graffit ejja ngħidu il-graffit Musulman kont issibha madwar l-Afrika ta' fuq kollu. Allura dawn l-affarijiet jibdew aħna nitalmu aktar fuq il-graffiti tagħna. Imma aktar u aktar insiru gburin minn dak li għandna madwar pajjiżna kollu. Jekk tkun f'nofs ta' pjazza jew f'nofs ta' triq, ħafna drabi niftakru fil-Marmalja u l-Marmalja huma grupp mużikali wkoll, Drino u Claude biex nitkellmu fuq il-mużika ta' triq, le? Dak li biex jaqsam l-arti ta' triq. X'inhi kif tiddeskrivu il-mużika ta' triq? Spontanja, naħseb li ħafna drabi nkunu fejn nkunu, ħafna drabi l-Mosta, Burmarat, Buġibba, nkunu mexjin ma jkollniex daqshekk x'nagħmlu ġieli naqbdu biċ-beatbox, jibda jitfa' xi ħaġa fuq li jkun qed jara dak il-ħin jara xi ħadd jagħmel xi prospurej jaqbad jitfa' biċċa fuqha dik ngħadduha b'dak il-mod. I mean bla instrumenti. Qed nitkellmu ma' fuq kultura.
differenti, mhux tipikament Maltija li. Le, saċ. Il-hip hop beda metriq, beda fil-Bronx fl-Amerika u bdew billi kien hemm del ħaġa li tissejjaħ scratching għaw ġifieri, kienu bdew sabu din il-LP u di ġabu instrument Amerikan daqqa waħda x'kienu tawa waħed biżbal u mbagħad saret arti b'xi mod jibbrejkjaw il-beats u l-affarijiet hekk. U għaddew jitfgħu ir-rimi minn hemmhekk għax is-soċ jien nemmen li ma rridx ngħid li r-rap beda minn waħda speċi, ma Lana kienet l-ewwel forma ta' spiritu pront li qatt smajna speċi ta' u dik kienet antika. Għall-inqas bħala Maltin, u isu dan hu xi ħaġa li tintegra fil-kultura tagħna u xi ħaġa li Maltija li hemm dan l-element ta' spiritu pront. Fil-beatbox, fil-hip hop imma u fil-rap hemm element ta' spiritu pront ukoll? Hemm element ta' spiritu pront. Hemm min jaf jagħmlu m'hemm ma jafx. Speċi ta' l-ħaġa jekk inti tkun kittieb tkun ġast rapper. Speċi ta' din hija arti, il-freestyle hija arti, għax tirrekjad il-ħin u l-prattika biex jirnexxielek temma. Kif tippreparaw ruhkom għall-freestyle? Naħseb jiena bil-prattika iktar, immaġina kien tfajt wara drums. Tajjeb jiena bħala beatbox hekk nimmaġinani, iżda m'għandix l-istik hekk. U ħatitfa' dak li tħoss, jekk tħoss ritmu maġġa taqbad titfa' ritmu maġġa mbagħad tara kif ħatkisser u hija purament dak li qed tħoss ħatoħroġ. Dak li għandu x'jaqsam ħoss mużikali, imma bħala kliem? Kliem l-istess, kliem li iktar prattika bil-fors, biex jiena ntaf nagħmel xi ħaġa kuljum. Taf kif isek qed tipprattika kif tagħmel inti pereżempju fuq xi skript jew xi ħaġa hekk, imma minflok ġast tixħal naqabis u tintafa' tqabbel. Lana Dri, ara minn għandi face pal-lejja, dan x'ismu dan ir-raġel, dan mhux xirejka għal-lejja, vera? Taħsbu li għandkom udjenza partikolari jew dej saret tappella għal varjetà ta' nies? Dejjem tara dik l-udjenza li tgħid orejt. Żgħażagħ mod speċjalment. Imma rajna wkoll udjenza differenti bħalma rajna f'kelma li kienet udjenza ġdida għalina u mill-li jidher oġobhom il-materjal. Ġifieri dak kien mument fejn qed nora, hemm udjenza li għandhom moħħhom miftuħ ukoll. Nirrifletti fuq ħajti minn duq infant. Normali issa naħdmu fuq it-tieni album tagħna bħala Marmalla, ġifieri t-tielet jiġi dab bin-nobling kollox. Qalbit li nora, sibt li ilħaq. Ħanħorġu aktar videos, ħamlu aktar materjal ġdid, naħseb daħ jkun l-aqwa materjal tagħna s'issa. Li minn ġeja sena gazdan bil-xogħol. Tiddiskrivih bħala l-aqwa materjal għaliex għax qed tiżdied l-esperjenza, tiżdied il-kwalità. Ma kull sena krajna jisu dejjem nitalmu affarijiet ġodda u nippruvaw nurhom. Fuq il-majk nikkomponi, tista' sejjaħ li poeta x'jiena nġib kompożizzjoni. Ġejna marrej nagħmlu naqqa promozzjoni marmali aħna neliminaw kull tip ta' kompetizzjoni, vera? Jienu drinu nwaqqaf dan l-istil. Jiena kbir jiġifieri ngħid li jiena ftit fqir bħalissa. Għaf li għadni nispikka, pero daqt, mus sendejaqkom, daqt sa nispicċa. Tikka mal-klikka nizwaqqad id-diska, taf li edina u għet nħosna arja friska. Mux għax irrit niftaħar, pero ġejna taslima unek edin fej il-bahar. Il-kontra għamil f'daqqa wajda jimaltija. Miskin minni għazbalni, miskin minni jitħabbija. Il-kontra nifdaqqa u semmet mal-irjien li nutta Malta tana u li ħenk il-rebbieħ. Fuq nas li moddi ġwejja, fuq nas l-apatija. Xilruna kienet triqda ġo sodda barranija u l-ombra ta' vassalli għamet biħ il-ħabar u għajden. Li rridu nifmu huwa li meta nitkellem fuq street art, li street, it-triq, fl-immaġinazzjoni kollettiva tagħna naħseb hija ċerta strata ta' nies iktar milli it-triq innifisha. Issa, fil-verità, ir-rap storikament dejjem tal-leħen lil dak li kien nieqes minnu sewwa. Storikament ir-rap kien pereżempju pilastru fil-civil rights movement tal-Afro-Amerikani. Għadu sal-lum jintuża ma' ħafna attivisti huwa strument soċjali ħafna.
Issa ovvjament ir-rap jiġi attakkat ħafna minħabba li ħafna mir-rap ġenerali tal-mainstream id-darras il-dak li jkun għalfej ħafna bravado, ħafna maċoizmu żejjed, sessizmu, ħafna ideali kapitalisti perversi. Għajdu l-Luċija rawhom nezza, imbezza mill-konsegwenzi qasbis tal-ħed tibat lura u l-unika ħabib l-Luċija kella d-destin fin ħadula. U issa Luċija fuq il-bankina ma tixxib dak li darba kienet. Alex biċċat il-band li d-durmana qalb il-grifex. Però naħseb jien li qabel ma nikkundannaw, naħseb ir-rap fil-fatt għandu użu partikolari ħafna, naħseb qabel ma nikkundannaw dak li qed jingħad, aħna għandna bżonn naħarsu lej dawn in-nies, jew lej dawn il-ħwejjeġ li huma fil-fatt ħwejjeġ interni fis-soċjetà tagħna, mhumiex esterni, huma parti mis-soċjetà tagħna. Nagħtuhom ħarsa twila u doveruża u nippruvaw nifhmu għalfejn jeżistu nies fis-soċjetà tagħna li jħossuhom dan il-mod li m'għandhomx l-istess prinċipji tagħna, l-istess valuri tagħna, jew forsi għandhom valuri li aħna naraw sovversivi għalfejn jeżistu. Jiġifieri ir-rap jaqdi naħseb dawn dan iż-żewġ irwoli fis-soċjetà tagħna. Waħda li huwa li jagħti l-leħen lil dak li m'għandux u tu li joffri l-bqija tas-soċjetà mera ċara, onesta, sinċira ta' x'inhu jiġri f'kull settur tas-soċjetà. Jien John Malija, fil-proġett Speak ħankun il-facilitator u ħankun qed naħdem ma' tfal bej il-Form 1 u l-Form 3 fl-iskola ta' Marija Reġina, fil-kulleġġ l-għader ta' Marija Reġina. Il-proġett lan tiegħu huwa li jagħti għodda lingwistika biex dawn iż-żgħażagħ li jkunu qed jipparteċipaw ikunu jistgħu jartikolaw dak li jkunu qed jaħsbu, dak li jkunu qed iħossu b'mod dinjetus, b'mod li jkorrabora mal-narrattiva kulturali tagħhom, b'mod speċjali bil-hip hop li jien għandi storja twila ta' mħabba u passjoni tul l-aħħar 12 sena. Ngħid għalija permezz ta' din għodda irnexxieli nara flili nnifsi u biż-żmien ukoll irnexxieli nsalva ruħi minn ħafna ġieħ. Nittama li għal dawn iż-żgħażagħ nkun nista' nagħmel l-istess. L-għan prinċipali tal-proġett huwa li n-nies li jkunu parteċipi fil-proġett jitalmu jartikolaw dak li qed iħossu sewwa. Issa, din hija fakultà naħseb li importanti immens. Jiena meta kont iżgħar kemm il-darba kienu jistaqsuni imma x'għandek, u jien nirrispondi ma nafx. Fil-verità mhux ma kontx naf, fil-verità kienet li ma kontx naf nartikola li għandi dwejja jew li qed ngħid jew li rrabjat b'mod dinjetus, b'mod li jiena ma ħossnix vulnerabbli jew mod li jiena ma nistħix. Jiġifieri dik hija l-ewwel prinċipju tal-proġett. Issa għalfejn rap għax naħseb ir-rap jissellef ħafna għal dat tip ta' eżerċizzju. Ir-rap huwa imsejjes kompletament fuq it-test, kompletament fuq il-kelma. Ovvjament jitlu ir-ritmu tidħol il-melodija, però dawk qegħdin hemmhekk prinċiparjament biex iżewqu il-kelma, ġifieri huma sekondarji. Bħal madna storikament ir-rap dejjem taleħen il-dawk li ħassew li m'għandhomx, allura naħseb li ħafna fil-vena tiegħu li jaħdem sew ma' dawn iż-żgħażagħ. Thank you.